Wara sekli il-bot minn xtutna, l-istallet ta' De Vallet reġa' sappostu fil-belt imsemmija wara l-istess Gran Mastru. Fil-Mużew tal-Arkeoloġija, il-pubbliku għandu l-opportunità unika li jara mill-viċin l-istallet li għadu bix-xafra oriġinali ta' Jean De Vallet u mankum daqqas id-dekorat bl-istess mod tax-xabla u replika tal-ant imżejna bid-deb. Pajjiżna kien ilu snin twal juri x-xewqa li l-istallet u x-xabla jirritornaw lura imqarb self, iżda kien biss fl-aħħar 4 snin li l-arranġamenti nataw spinta l-qoddim. Filwaqt li x-xabla ma setax tkun trasportata minħabba l-ħsara li seta' jikkawża li vjaġġar fuqha, il-preżenza tas-sejf storiku għata x-xewqa tal-poplu Malti. Irrakkonta propju kif dan il-mument storiku sar possibbli l-Prim Ministru Joseph Muscat fil-ftuħ uffiċjali tal-eżabizzjoni fejn qed jintwerew l-artifetti. Kulħadd qal li dan is-self mill-Louvre kien impossibbli u li seta' jsir biss bl-awtorizzazzjoni tal-President ta' Franza, saħaq il-Prim Ministru. Għalhekk fl-ewwel żjara tiegħu f'Pariġi malli laħaq Prim Ministru, Muscat għamel it-talba formali. Kontra l-pariri tal-awtoritajiet Franċiżi, il-President Franċiż François Hollande ippermetta li l-istallet jiġi f'pajjiżna fuq kelmet Muscat li dan ikun ritornat. Għalhekk ir-relazzjoni personali tajba bejn iż-żewġ mexxejja issarfet f'avveniment storiku li l-kuratur ewlieni ta' Heritage Malta stqarr li kienet ilha ssir riċerka dwarha snin twal. Nexxilna nġibuh lura Malta sewa wara 420 sena żguri. Jiġifieri għalmenu qegħdin narawh hawnhekk. Ċelebrazzjonijiet li kienu jsiru fi żmien l-ordni, is-sinifikat tiegħu kemm hemm l-influwenza fuq il-poplu Malti għadha tinħass illum. B'hekk tiġi xi ħaġa ikonika għall-pajjiż illi baqgħet tinħass mill-patriot Malti. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici fisser dan l-isforz bħala turija ċara ta' kemm il-kultura u l-identità Maltija qed tingħata prominenza. Mhux biss għax dawn huma żewġ oqsma li jagħmluna popolari bħala destinazzjoni turistika, imma biex dawn ikunu promossi fost il-Maltin stess u b'hekk jikber l-arfin dwar art twelidna. L-eżabizzjoni li kienet deskritta miċ-Chairman ta' Heritage Malta, Joseph Buttigieg, bħala waħda li tqanqal l-interess dwar il-miġja taqlubija ta' missirijietna se tibqa' miftuħa sad-9 ta' Lulju.